Ġesu kien għadu kif qajat bil-ħenoli u mbagħad miet fuq is-salib u wara il-portiera tat-tempju iċċartet fit-tnejn minn fuq s'isfel. U l-art teżżet u l-blat inferaq u l-oqbra infetħu u ħafna itzma tal-qaddisin li kienu raqdu tqajmu. U ħarġu mill-oqbra wara ir-reżurrezzjoni tiegħu daħlu fil-belt il-qaddisa u deru lil ħafna. Amen. Issa naħseb diġà intom impressjonati kif qegħdin nikkonsidraw il-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu, il-ħwejjeġ straordinarji illi ġraw dakinhar. Il-fatt li l-portiera tat-tempju iċċartet minn fuq s'isfel, Alla qed jgħidilna bid-dikjarar ersu. Jiena stess qiegħed nistedinkom biex tiġu fil-preżenza tiegħi il għaliex ibni stess naddafkom u bih bil-tpattija tiegħu għalalkom il-maħfra. U allura urina b'dan il-mod viżiv illi fejn qabel kien hemm dawn ir-restrizzjonijiet issa dawk tneħħew u għandna dal-aċċess dan id-dħul quddiem Alla. Xi ħaġa straordinarja oħra li ġrat dakinhar illi l-art teżżet il-blat inferaq niftakru wkoll dik it-talma sfiqa ta' 3 sigħat meta Ġesu kien imdendel mal-għowda tas-salib, imma anke qisha l-art qisha rrispondiet għall-mewt ta' Kristu. Irreaġixxiet għall-mewt ta' dak illi rat ruħ fuq is-salib li huwa l-ħallieq tagħna. Il-ħalliq tagħna. U allura kif tista' n-natura ma tweġibx għal dan l-avveniment straordinarju. U avveniment ieħor straordinarju huwa forsi qatt ma kkonsidrajnija bis-serjetà din. Mattew biss jgħid illi ħafna itzma tal-qaddisin li kienu raqdu li kienu mietu ġifieri tqajmu u ħarġu mill-oqbra wara li qam minn bell-imwiet. Kurjuża, forsi stramba, forsi ġut minnkom qatt ma semgħuha qabel, imma Mattew jirrikordja u jirrikordja biex bija jagħtina xhieda tal-qawwa tal-rixxoxt. Aħna meta nitkellmu dwar il-mewt ta' Kristu magħha rridu dejjem niftakru li miet darba immissalu ħaj u ħaj għall-eternità. Ġifieri il-mewt u l-rixxoxt ta' Kristu imorru flimkien, ma jistgħux qisna nikkonsidrawhom apparti minn xulxin. Din l-avveniment li għamu dawn il-qaddisin u deru lil ħafna nies fil-belt hija proprjament isa tidwieqa minn qabel, Alla qed iddewqilna minn qabel, xi prepara għalina. X'hemm ippreparat għalina? Waħda mill-artikli tal-fidi illi ngħid għalija jiena għalmuni minn kont xkejken kienet jiena nemmen fil-qawma minn bell-imwiet. Il-kredu konna nafuh bl-amment, għadna nafuh bl-amment, mill-ftit ħwejjeġ illi nodduhom bħala essenzjali għal-fidi tagħna, dinja waħda minnhom. Illi fl-aħħar jum il-fidili dawk li huma fil-għaqda ma' Ġesu Kristu se jitqajmu mill-mewt. U hawnhekk qisu Alla qed jgħidilna ara kapaċi nagħmilha. U qed nagħtikom tidwieqa minn qabel biex intom tikkonfermaw il-fidi tagħkom illi dak li qed inwiegħed għal aktar tard min jaf meta, min jaf kemm fadal ġenerazzjonijiet, imma iva, xi darba l-istorja ta' d-dinja se tiġi fit-tmiema u tiġi inawgurata d-dinja ġdida illi tkun imamra min ħajkunu l-abitanti tagħha il-mifdija ta' Sidna Ġesu Kristu. U hawnhekk Ġesu mhux biss għamu imma qajjem miegħu xi wħud oħra biex jgħidilna ara kapaċi nagħmilha. Kapaċi nagħmilha. U din hija proprjament it-tama tagħna. Pawlu lill-Filippin jgħidilhom li ċ-ċittadinanza tagħna hija fis-smawiet. Ġifieri qed ifakkarna li għandna aċċess, Alla qed jgħodna li aħna diġà ċittadini ta' smawiet.
diġà. Qegħdin ngħixu barra minn pajjiżna, qegħdin ngħixu fid-dinja ħażina ta' bħalissa, imma ċ-ċittadinanza proprja tagħna hija fis-smawiet minn fejn ukoll qed nistennew bil-ħeġġa lis-Salvatur. Hija din l-attitudni tagħna illi minn ġurnata l-oħra qegħdin nitolbu tiġi saltnatek. Ejja mulej Ġesu, Maranata. Għadin għax-xewqa tagħna. Illi Ġesu jiġi, is-Sid Ġesu Kristu, illi qatt jittrasforma l-ġisem tal-umiljazzjoni tagħna biex ikun jaqbel mal-ġisem glorjuż tiegħu. X'tama mbierka din. Illi ġisem ta' bħalissa tagħna għaw xi ħadd minnkom ma jgħidx ajma jew aħ jew ma jkollux jirtira fis-sodda kultant. Għaliex il-ġisem tagħna huwa dajef, huwa debboli, u aktar ma nikbru, aktar ma navvenzaw fl-età, aktar isir ovvja kemm il-ġisem tagħna huwa ġisem tal-umiljazzjoni. Ġisem illi minħabba il-waqa tagħna fid-dnub huwa ġisem mortali. Ma Ġesu qed jagħmlu konformi mal-ġisem glorjuż tiegħu bl-operazzjoni tas-seta tiegħu li bija jissottometti saħansitra kollox għalih innifsu. Kristu huwa r-rebbieħ illi qiegħed jissottometti kollox u finalment l-univers kollu għad ikun miġbur ħaġa waħda taħt ras wieħed li huwa Sidna Ġesu. Allura din hija toma minn qabel illi dawn l-affarijiet li aħna qegħdin nantiċipawhom qegħdin naħarsu l-qudiem u nemnuh il-Alla illi għad jiġru. U allura jiena jkolli ngħid illi ninsabu fl-antiporta tad-dinja l-ġdida. X'inhi antiporta? Biex ngħidu la boxla aħna. Hija bejn bib u ieħor qabel ma tidħol fid-dar dak l-ispazju ċkejken illi qiegħed fid-dar ma m'intix fid-dar. Tħalt imma għadek ma tħallx sewwa. U b'dawn il-qaddisin li qamu wara li irxox ta' Ġesu, Alla qed jgħidilna, jisu irid jikkonvinċina illi ir-realtà ta' bħalissa hija l-antiporta ta' glorja eterna. Dawn il-nies qamu realment u fiżikament, ma kienux sempliċement irsa, kienu nies imqajma mill-mewt li saħansitra deru lil ħafna. Ġesu huwa l-primogenitu mill-imwiet, huwa l-ewwel imwieled mill-imwiet, huwa l-ewwel li qam mill-mewt biex ma jmutx għad aktar, dik id-differenza kollha. Għax qablu kien hemm nies li hu nnifsu pereżempju qajjem il-ħabibu Lazzaru jew l-tifel tal-armla ta' Nain. Tajjeb, kien hemm nies li ingħatalhom estensjoni tal-ħajja fiżika li kellhom qabel. Ġiflok ma għexu 50, għexu 60, għax irġgħu tqajmu fiżikament. Imma l-irxox ta' Kristu differenti. U stess jgħid jiena kont mejjed immissa jiena ħaj għal dejjem ta' dejjem. Ħaj għal dejjem ta' dejjem. Kristu huwa l-primogenitu mill-imwiet kif issejħlu l-Bibbja u qiegħed b'dawn in-nies li qajjem miegħu mill-imwiet qed jurina illi qed jagħtina lilna l-koll ħajja ta' kwalità ġdida fuq livell ogħla. U Alla ħlaqna bnedmin u nibqgħu bnedmin. Għatawhom ir-raskom mhux ħankunu fantażmi fi sħab. Nies ħankunu, nies. Li mmissu xulxin, nitkellmu ma' xulxin, nikkomunikaw ma' xulxin f'dinja perfezzjonata. Ġesu qed jurina li b'mewtu il-mewt soffri disfatta. Il-mewt li qabel kienet beżżana u twerwilna u kemm jista' jkun ma nitkellmux dwarha, issa Ġesu qeliba darba għal dejjem. Il-predikatur tas-seklu 5 Griżostmu jgħidilna li meta Kristu neżza u żarma l-mewt bis-salib, mhux biss irxoxta u nnifsu imma qajjem miegħu ħafna oħrajn biex juri illi eret it-tiranija tal-mewt. Dan huwa l-iskop kollu. Ġesu meta qajjem miegħu nies oħra qed jurina qed jagħtina prova illi eret it-tiranija tal-mewt.
għalih nifsu il-mewt. Ġesu is-sottometta għalija, pero ma setax jibqa' taħt is-seta tagħha x'vera. Għaliex huwa l-awtur tal-ħajja. Huwa Alla l-ħajju veru, u allura l-mewt kienet impossibbli li żommu taħt is-seta tagħha. Ġesu iddistruġġa il-tiranija tal-mewt. Ġesu ineħħielna il-mor mill-vistu u x-xejjer u l-għali illi huma l-esperjenza tagħna ta' bħalissa. Bħalissa id-batija hija parti mill-realtà tal-ħajja, però bħalma Ġesu qal lil Marta u ftakru s-sitwazzjoni x'kienet. Huwa kien għadu kif miet 4 ijiem qabel. Il-vistu kienu għadhom qegħdin iħossuh. U Ġesu qalilha jienu r-reżurrezzjoni u l-ħajja. Min jemmen fija imqar jekk imut fiżikament, se jerġa' jgħix. U kull min jgħix u jemmen fija b'ebda mod ma jmut qatt. U l-isfida li Ġesu dakinhar ta' lil Marija jagħtiha lilna wkoll. Temmnu dan int għalilha. Temmina din l-affermazzjoni tiegħi li dawk li mietu qatt iqumu u dawk li huma ħajjin ma jmutu qatt. Temmnu dan int? Din hija hawnhekk għandna stedina biex naraw il-fidi tagħna, sa fejn twassal. Għax nafu x'qed jiġri llum, ħafna ħansejħulhom insara ħsiebhom biex isiru sinjuri fiżikament, iffissati fuq is-saħħa fiżika tagħhom, iridu r-risq u s-suċċess. Il-Bibja differenti, il-Bibja tgħidilna ħarsu quddiem. Tama, tidher il-bogħod iwa, ma Ġesu ġabilna qrib. B'dawn in-nies li qajjem il-mewt miegħu qed jgħidilna illi kważi għalkemm jista' jkun u diġà għaddew 2000 sena u min jaf kemm idu jgħaddu iżjed. Però Ġesu qed jgħidilna isma' tinsabu bibu għadba mal-qawmien, bibu għadba. Tinsabu qrib. Id-dera ta' dawn il-qaddisin ukoll f'Ġerusalemm hija testimonjanza taw xhieda inkonfutabbli, xhieda illi ma tistax tiċħadha din, illi iż-żmien il-ġdid huwa bibu għadba magħna. Bibu għadba magħna. Id-dinja tissa u d-dinja li ġejja qegħdin iħokku ma' xulxin. Nifhmu għadin? Dinja ta' bħalissa u d-dinja l-ġdida u Ġesu jitkellem spiss. Iż-żmien tissa, iż-żmien li ġej. Id-dinja tissa, id-dinja li għad tiġi. Dejjem kienet f'moħħu din. Dawna iħokku ma' xulxin. Nkunu qegħdin niżbaljaw jekk il-fidi tagħna issir fidi astratta. Fidi astratta li ngħidu min jaf meta ġej l-qawmien insieħ. Għandna x'nagħmlu bħalissa għandna l-faċendi Le, il-fidi tagħna tkun konkreta. Tkun illi fil-waqt illi iva b'saqajna mal-art qegħdin naqdu d-dmirjiet tagħna, però il-motiv u l-qawwa u l-inċentiv se nġibuh mingħand Sidna Ġesu illi jgħeleb il-mewt għalina. Xi ħaġa li anke l-profeti mill-antik Iżajja wieħed minnhom f'kapitlu 26 tal-ktieb tiegħu jgħid il-mejtin tiegħek qatt jgħixu. Il-mejtin tiegħek qatt jgħixu. L-itzma tagħhom qatt iqumu, intom li tagħmru fit-trapp. Stempħu u għannu bil-ferħ għax in-nida tagħkom u nida tad-dawl u l-art qatt twellet il-mejtin. L-art illi fija min jaf kemm mejtin. Vera? Hemm iċ-ċimiterji ma hemm nies mitfunin barra miċ-ċimiterji. L-art qatt twellet il-dawk illi bħalissa huma mejtin. Din hija it-tama tagħna li Pawlu anke meta kien quddiem is-Sultan Agrippa bin-nobbli ta' madwaru u qed jagħti xhieda da Pawlu bil-ktajjem ma' jdejh. U għallilhom għalfejn huwa kkunsidrat minnkom bħala inkredibbli illi Alla jqajjem il-mejtin.
jekk Alla huwa omnipotenti, jekk Alla huwa ta' bilħaq il-ħalliq tas-sema u l-art illi m'hemm xejn possibbli għalih, din noddwa bħala ħrafa illi Alla għati qajjem lill-umanità kollha mill-mewt. Diġà tagħna prova hawnhekk b'dawn il-qaddisin li mqajma ma' Kristu illi le. Din hija xi ħaġa illi ta' bilħaq qatt trid isseħħ. Wistin ta' Ippona jgħidilna illi l-itzma tal-qaddisin qamu bħala xhieda, qed titkellem fuq dan l-avveniment hawnhekk. L-itzma tal-qaddisin qamu bħala xhieda mhux biex jibqgħu magħna, iżda biex jiddikjaraw illi r-reżurrezzjoni tal-umanità kollha ċertament għad isseħħ. Qed jagħmluna dikjarazzjoni bihom infushom, bil-preżenza tagħhom illi deru lil nies oħra f'Ġerusalemm, rridu jikkonvinċuhom illi l-umanità kollha għad tqum mill-mewt, imma b'differenza. Mhux kulħadd ħajqum bl-istess riżultat. Mhux vera. Ġesu jgħid li għad tiġi sija illi dawk kollha li jinsabu fl-oqbra jisimgħu leħni u joħorġu. Dawk li jagħmlu tajjeb għalqgħu minn tal-ħajja. Dawk li jagħmlu l-ħażen għalqgħu minn tal-kundanna. Walla tajjeb illi ngħidu fuq li ma naħa se nkun jiena. Fuq li ma naħa. Dawk illi l-fiduċja tagħhom hija iffissata, hija mwaħla ma' Ġesu Kristu, illi ta' bilħaq jarawh bħala t-tama tagħhom għaż-żmien u l-eternità se jkunu fuq in-naħa tal-imberkin tal-Alla. Ġesu jgħidilhom imberkin intom idħlu fis-saltna imħejjija għalikom minn qabel ma bdiet id-dinja. Pawlu anke f'okkażjoni oħra jgħid li jiena għandi tama falla. X'inhi dit-tama falla? X'inhi? Fejn tinġabar it-tama tagħna? Għandi tama falla illi dawn infushom ukoll jistennew qed jirreferi għal Lut li kienu qed jakkużawh. Li għad ikun hemm reżurrezzjoni kemm tal-ġusti kif ukoll tal-inġusti. Għad ikun hemm reżurrezzjoni. Allura hawnhekk tolqotni qisha bullet bejn għajnejja. Pawlu jgħid li jkun hemm reżurrezzjoni waħda. Dawn l-idejat li qegħdin isiru popolari llum il-ġurnata li ħajkun hemm aktar minn reżurrezzjoni waħda. Pawlu jgħid bi kliem li naħseb jiena kulħadd jifhmu, għad ikun hemm reżurrezzjoni kemm tal-ġusti u wkoll tal-inġusti. Reżurrezzjoni waħda li tikkonsisti f'dawk li huma ġusti, dawk li mhumiex ġusti. U Ġesu wkoll jgħid li tiġi sija li dawk kollha li jinsabu fl-oqbra jqumu. Avveniment wieħed fl-aħħar jum. Kif infatti il-Knisja mill-antik la tistqar nemmen fir-reżurrezzjoni minn bell-imwiet, nemmen fil-qawmien mill-imwiet. Imma il-punt prinċipali huwa illi iva il-ġisem tagħna jista' jċedi għall-mewt, fordik mhix it-tmiem tal-istorja, hemm tama għalina illi Ġesu għad jerġa' jirrestawra il-ġisem imsejken tagħna. Għaliex irridu nsaqsu għaliex ġara dan l-avveniment straordinarju. Bih il-vittorja ta' Kristu ġiet ikkonfermata. Kristu rebaħ fuq il-mewt. Kristu eliba għal-mewt. Dak il-ħin xinrat ruħu il-Farizej forsi qalu issa alright, ħlisna minnu. Le, ma ħlistux minnu. Kristu rebaħ il-mewt. Brej kapitlu 2 vers 14 jgħidilna ġala darba mela tfal għandhom semm id-demm u l-laħam qed jirreferi għalina u li talla. Ġesu nnifsu wkoll b'mod simili issieħeb fl-istess ħwejjeġ sabiex permezz tal-mewt, ġifieri ħafu l-umanità tagħna imwielet minn mara li sar taħt il-liġi. Tajjeb, Ġesu li kien jgħejja u jiekol u jixrob u jikber
bħalna l-bnedmin. Għaliex? Għax kien bniedem reali. Kien bniedem fil-vera sens tal-kelma. Ħasem l-istess wejjeġ sabiex permezz tal-mewt jeqret il-dak li għandu l-potenza tal-mewt. Minu? Ix-xitan. Jeqirdu. Ġifieri ġabu ineffettiv. U mhux biss imma jillibera għal dawk li bil-biża tal-mewt kienu ħajtem kollha suġġetti għal jasar. Naħseb tiftakru li qabel ma Kristu ġibitkom lejh u tagħkom ħajja ġdida. Forsi tiftakru kemm kontu jekk qatt ħsibtu fuq dal-affarijiet, kontu mwerwrin mill-mewt. Forsi għadkom żgħażagħ u ma tantx. Imma il-mewt hija għadu tagħna. Hija l-aħħar għadu tagħna. Għadu mirbuħ. Calvinu jgħidilna illi l-oqbra nfetħu biex juru illi l-mewt ta' Kristu tfisser ħajja għad-qaddisin tiegħu. Tfisser ħajja għad-qaddisin tiegħu. Il-qawmien ta' ħafna kien bħal siġil pubbliku fuq is-sakrifiċċju effettiv ta' Kristu. Bħalli kieku qalet jgħidilna is-sakrifiċċju ta' ibni fuq is-salib huwa effettiv. U qed nurikom minn issa kemm huwa effettiv. Il-għaliex dawn in-nies li tqajmu bil-ħajja trionfanti ta' Kristu xoxt. Dan l-avveniment ukoll seħħ biex Kristu ikun esibit bħala il-qawmien u l-ħajja. Kristu għamel tajjeb għal claim tiegħu illi qal lil Marta ma qalilix hekk biex jikkonforta biex u ejja jissa tinsa. Le. Qed jgħidilha li jien u l-qawmien u l-ħajja fissa ħarstek fuqi. Dal-qawmien ukoll ta' dawn il-qaddisin seħħ biex kif għattilkom ukoll isservi bħala appetizer tal-qawmien ġenerali. Jurina minn qabel il-glorja u s-sebħ ta' dak li għad jiġri. Pawlu jenfasizza ħafna l-qawmien fl-ewwel Korintin kapitlu 15 jgħid illi difatti Kristu kien irxoxtat mill-imwiet. U għal-ewwel frott ta' dawk illi raqdu għax permezz ta' bniedem ġiet il-mewt. Hemmi l-istorja tal-bniedem, permezz tal-bniedem. Alla ħalaq il-bniedem ħalqu tajjeb, ħalqu ġust, għaref, qaddis. U l-bniedem mingħajr ebda raġuni valida ħada kontra l-ħalliq tiegħu. U allura il-mewt daħlet bid-diżubbidjenza ta' Adam. Imma wkoll issa Kristu huwa l-aħħar Adam. U għat-tieni bniedem huwa ir-ras rappreżentattiv ta' razza ġdida ta' dawk kollha illi huma maqudin miegħu bil-fidi. Permezz ta' bniedem ukoll ġiet ir-reżurrezzjoni tal-mejtin. Kristu għal ewwel frott. Alla qed jagħtina prova konkreta, prova ħajja illi ekku u hekk se jsir. La darba Kristu qam glorjus, in-nies tiegħu ukoll se jixxerjaw fil-glorja u fil-rebħa tiegħu. Huwa avveniment stramp vera dawn in-nies li qamu la jgħidilna mbagħad sar minnhom, la jgħidilna x'qalu xejn. Sempliċement sentenza waħda, però hija sentenza sinifikanti ħafna illi turina illi l-mewt ta' Kristu tagħti il-ħajja. Il-mewt ta' Kristu tagħti il-ħajja. Ġesu ftit qabel ma miet jgħid ġiet is-sija illi jkun glorifikat bin il-bniedem. Tassew ngħidilkom jekk qamħa li taqaf fl-art ma tmutx, jekk ma taqax fl-art u tmut tibqa' weħda. Ma jekk tmut tagħti ħafna frott. Xebba li nnifsu ma sempliċi qamħa illi jekk iżomma ġoġarra ħatibqa' qamħa weħda. Jekk tiżraħħa tagħti ħafna frott. Dar qaddisin imqajma ma' Kristu huma prova li ekku. Jekk tmut tagħti tipproduċi ħafna frott. U jkompli jgħid infatti Ġesu min iħobb il-ħajtu jitlifa. Imma min jobgħod il-ħajtu f'did-dinja se jżomma l-ħajja eterna. Ġesu qed jgħidilna l-motiv, il-mewtu hija l-motiv prinċipali għalfejn għandna naqduh. Għax miet għalija. Għax ħallas u patta d-dejn kollu tiegħi.
Ġesu jkompli jgħid jekk xi ħadd iservini għandu jsegwini. U fejn inkun jien hemm ukoll se jkun qaddej tiegħi. Jekk xi ħadd iservini, il-missier se onorah. Bħalma l-missier onora l-ibnu illi ċeda l nifsu għal-mewt kif onorah bil-qajmu bell-imwiet u eżaltaħ fl-ola smawil. Ekk ukoll jagħmel il-dawk illi iservu lill-ibnu Ġesu. Il-qaddisin, dawn il-qaddisin huma imqajma bħala pledge tal-qawmien, huma il-garanzija, l-qawmien għad isaħ Kristu kapaċi illi wettaq il-weda tiegħu. Nżommu f'moħħna dan l-avveniment. U jiena dejjem irid insaqsi kif jaffettwani issa li noħroġ minn dak il-bib il-barra. U għandna qudiemna ġimgħa ġdida, futur. Tista' tinsieħ. U tista' tgħid hija dak irrelevanti. Ma naħsibx li huwa għaqli imma kif se jaffettwana dal-avveniment. L-ewwel nett jistedinni ngħix fit-tama. Pawli jgħid il-fidi it-tama l-mħabba daw tlieta jibqgħu. Hemm affarijiet li kellhom jispiċċaw l-ilsna pereżempju il-fejqan, dak il-mirakli u emmejjen mirakolużi li kienu jiġru. Pawl qal daw tlieta jibqgħu. Il-fidi, it-tama, l-mħabba. It-tama illi il-mewt hija diġà meluba u allura avolja nara l-effetti tal-mewt tagħha. It-tama hi illi finalment il-mewt għad tkun deċiżivament, apertament meluba għax ma tbaqax teżisti iżjed. Tkun xi ħaġa tal-passat. Pawli jgħid illi meta dan korruttibbli, dan huwa korruttibbli, laħam korruttibbli. Illi jitħassar, illi huwa mortali, imut. Però meta dal-korruttibli ikun tlibbes l-inkorruttibilità u dal-mortali ikun tlibbes l-immortalità, ġifieri jasal dak il-jum illi dal-ġisem tagħna, l-istess ġisem illi jkun tinżel fil-qabar Alla taqajmu. Bid-differenza li ma jkunx aktar korruttibli, ma jitħassarx u laqas ikun kapaċi immut. Imbagħad tkun seħħet il-kelma miktuba. Il-profeti kienu qalu minn qabel il-mewt imbelet fil-vittorja. Il-mewt imbelet il-mewt hija xi ħaġa tant li aħna niġġildula ħin kollu, niġġildula. Tobba l-infermier għarfa qegħdin hemmhekk, qegħdin jiġġieldu l-mewt magħna. Biex kemm jista' jkun inżommu għall-bogħod minna u ngħixu aktar. Imma l-profeta jgħid il-mewt imbelet fil-vittorja. Tant li nistgħu nindirizzaw għall-mewt u ngħajbuha u ngħidu lha ja mewt. Fejn hija l-vittorja tiegħek? Ja mewt. Fejn hija n-niggieza tiegħek? Bħalissa forsi tniggizna x'ġielna nibku, ġielna nitniktu, vera? Imma Pawliet in-niggieza tal-mewt hija tnub. Għalfejn daħlet il-mewt id-dinja maħabba tnub. Alla kien wissa mill-ċaru tont. Dakinhar li tieklu minna żgur li tmutu. N-niggieza tal-mewt hija dnub u s-setta tad-dnub hija liġi. Għaliex il-mewt għax ksirna l-liġi tal-Alla. Imma grazzi lill-Alla li jagħtina l-vittorja permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. L-ewwel ħaġa ngħix bit-tama, it-tieni irrid ngħix bil-konfidenza wkoll. Meta naf li dal-qaddisin li tqajmu wara li Ġesu qam minn bell-imwiet. Iħajruni u jistednuni ngħix bil-konfidenza. Il-qawwa tal-qawmien hija diġà operattiva fija u f'kull dixxiplu ta' Ġesu. F'kull min għandu fih il-fidi lejn Kristu Ġesu jista' jgħix bil-konfidenza. Efesin 1 vers 19 Pawlu jgħidilna illi għandna nkunu nafu x'inhu l-kobor eċċessiv tas-seta tal-Alla lejna li nemnu. Skont il-qawwa tas-saħħa potenti tiegħu. Alla investa fina
il-qawwa l-istess qawwa illi bija qajjem il-libnu minn bell-mwiet. Dik hija operattiva fina. Dik il-qawwa li jeżerċita fi Kristu meta qajmu minn bell-mwiet u qiegħdu fil-lemin tiegħu fl-imkejjen smewwitin. Il-konfidenza tiegħi hija la darba Kristu qam għeleb il-mewt. Issa huwa milquh fil-preżenza tal-Alla fil-ġenna, hemm ukoll għad inkun jien u daw kollha li jafdaw fih. Ħaġa oħra. B'din il-ġrajja qasira kemm trida, però hija ġrajt li tħajjarni ngħix bħala xut konvinċenti ta' Kristu. Dawn in-nies daħlu fil-belt ta' Ġerusalem u deru l-ħafna. Dew jagħtu xhieda li ara Ġesu x'kapaċi jagħmel. Aħna konna mejtin, issa ħajjin. U l-istess ħaġa aħna. Bħal dawn l-qaddisin f'Ġerusalem, ħajti irrid nikkonsidra bħala l-5 Vanġelu. Għandek Mattew, Mark, Luqa u Ġwanni, però kemm hawn nies li jaqraw il-Vanġelu? Min nies kollha li taf mhux mill-kongregazzjoni li titħallat magħha. Apparti intom, kemm hawn nies illi tafuhom jaqraw il-Bibja regolarment. Wieħed minn 100 forsi? Kif ħajsur jafu x'fiha l-Bibja? Bik. Int titwassal ilhom Bibja ħajja, Bibja miexja. Bibja miexja. Bħal ma kienu dawn il-qaddisin li deru lil ħafna. Bil-preżenza tagħna qegħdin ngħidu illi Kristu għata bil-ħaq ħaj. Dal-aħħar għamilna mamudija ta' 5 aħwa u ftakru qabel il-mamudija ta' kull wieħed waħda minnhom x'ingħad mitfun miegħu jew mitfuna miegħu bil-mamudija fil-mewt biex bħalma Kristu qam minn bell-imwiet bil-glorja tal-Missier, hekk ukoll inti tgħix fit-tiġdid tal-ħajja. Tgħix ħajja ġdida. Ħajja mogħtija lilek fi Kristu Ġesu. Meta il-Kristjan jew il-Knisja ma tkunx entużjasta u tinsa s-sejħa tagħha, tinsa l-vokazzjoni tagħha li aħna ħanservu bħala dawl u bħala melħ għal din l-art. In-nies ma jimpressjonawx ruħhom. Tista' mhux tipprova tagħtihom xhieda darba ma nafux kienx il-poeta Ġermaniż Heinrich Heine jew il-filosofu Ġermaniż Friedrich Nietzsche li qal: uruni l-ħajja mifdija tagħkom. Imbagħad forsi nemmen fil-feddej tagħkom. Ara qegħdin iġibu l-iskużi, imma għandhom punt. Għandhom punt. Aħna msejħin biex nuru il-ħajja ta' kwalità ġdida li tagħna Sidna Ġesu. Illi ma ġiex biex jisraq jew joqtol jew jeqret, ma ġibx jagħti l-ħajja, u ħajja bl-abbondanza, ħajja li tiffjorixxi. Tiffjorixxi fl-imħabba, fil-kumpassjoni, fil-ħniena, fil-maħfra. Ħajja illi dak li jkun ħares lejn ejja. Ir-reliġjon ta' dik jew ta' dak mhijiex superfiċjali. Hija ġenwina, hija ġenwina. Il-fidi awtentika li qed nitkellmu fuqha tidher biss fil-kondotta u l-karattru tagħna. Kif qed tikkomporta ruħek, kif qiegħed titħallab, kif qed tirrelata magħhom. Qiegħed tbedhom jew tqarribhom. Ġa gwejdilna urin il-fidi tiegħek mingħajr l-opri tiegħek u jien se nurik il-fidi bl-opri tiegħi. U għandu raġun. Il-fidi tintwera bl-opri. B'dak li inti tagħmel, dak li inti tagħmel regolarment, dak li inti xewqan u ambizzjuż illi ikun multiplikat fik. Għax Pawli jgħidilna li l-frott tal-Ispiritu, l-mħabba, l-ferħ, is-sliem, it-tjieba, l-manswetudni, l-umiltà, ir-rażna fuq nfusna, kontra dan m'hemmx liġi. Alla qed jgħidlek għamel kemm trid. Int liberu. Għamel kemm trid minnhom. M'hemmx liġi. M'hemmx limiti.
U bekk nuru illi s-sit illi Ġesu ta' Nazaret li ħansejħulu sit huwa ta' bilħaq is-sit tagħna. Illi tagħna ħajja ġdida fir-ruħ tagħna u mhux hekk biss għad jagħti ħajja ġdida lill-ġisem imsejken tagħna wkoll. Meta jasal il-waqt? Ma waqt jgħidilna illi isma' kapaċi nagħmilha din. Kapaċi nagħmilha. Dawn il-qaddisin illi tqajmu u deru lin-nies f'Ġerusalemm huma xhieda ħajja illi Ġesu huwa Alla omnipotenti, il-feddej li kapaċi salvana holistikament, kollha kemm aħna, ruħu ġisem. Din l-istorja wkoll finalment tallimni ngħix fil-qima, ngħix fil-qima. Kristu trionfa permezz tas-salib. Is-salib kien diġà trionf. Għaliex, għanna xena fil-smewiet kif jirrekordja Ġwanni fil-Apokalissi, kapitlu 5. Fejlek li għandek l-24 anzjan u l-4 kreaturi ħajjin li qegħdin jagħtu qima. Kantaw kanzunetta ġdida, jgħidlek. Billi qalu denju int qed jindirizzaw il-Ġesu. Denju int li tieħu l-iskroll u tiftaħ is-siġilli tiegħu għax inqtilt u b'demmek xtrajt għal Alla persuni minn kull tribu u l-sien u poplu u ġens. U għamilthom saltna u saċerdoti għal Alla tagħna. U għad isaltnu fuq l-art. Għad isaltnu fuq l-art. Xarti id-dinja l-ġdida. Il-Bibja tkellimna dwarha, l-univers ġdid illi huwa il-wirt ta' dawk kollha li huma ta' Kristu. Hekk il-Bibja tgħidilna aħna werrieta ta' Alla, werrieta ma' Kristu jekk miegħu nbagħdu biex miegħu wkoll nkunu glorifikati. Il-mewt permezz ta' Ġesu. Meta Ġesu ċeda għalija, il-mewt saret fixxa. Fixxa. Hija kwistjoni ta' ħin, hija kwistjoni ta' żmien. Jekk kwistjoni ta' żmien. Kif qegħdin ngħidu id-dinja ta' bħalissa u d-dinja li għad tiġi qegħdin noħokku ma' xulxin. Għejx fid-dawl ta' din ir-realtà. Kristus Viktor. Kristus ir-rebbieħ. U minnu rebbieħ? Dawk li huma miegħu. Dawk li huma fuq naħa tiegħu. Jiena ngħid impressjonat ħafna illi Mattew irnexxielu jagħtina dan id-dettall tant importanti. Qisu Mattew kien jaf illi il-qawmien fl-aħħar jum kif qal Ġesu illi dawk kollha huma fl-oqbra iqumu. Kien jaf bih. Imma qisu bħal dak l-awtur illi kitab ktieb. Kważi kull ktib li tiftaħ, ma tmurru ċċekkjawha fil-librerija. Ikollu dak l-ħarb il-Malta ngħidulu kelmtejn qabel, il-prefazzju. Paġna 2 qabel l-awtur jgħidlek għalfejn kitab il-ktieb u x'tippretendi li ssib fil-ktieb. Dawn il-qaddisin imqajmin meta Ġesu xoxta. Huma l-kelmtejn qabel. Il-prefazzju. Jekk ta' bilħaq temmen f'din il-ġrajja u jien nemmina b'qalbi kollha. Qed tagħtini aptit, qed iġġielni nħares il-qudiem għal ktieb sħiħ. Hija il-prefazzju ta' dak illi għad jiġri. Eċċitat meta tisma' dal-affarijiet? Eċċitat l-aħjar mod kif nesprimu l-eċċitament tagħna, l-entużjażmu tagħna, l-antiċipazzjoni tagħna għal dawn il-ħwejjeġ imwiegħda lilna taf kif? Billi tissaffa bħalma huwa safi Kristu. Ġwanni jgħidilna ċaru tont. Kull min għandu it-tama tal-qawmien fl-aħħar jum, kull min għandu it-tama jippurifika l nnifsu, ma jibqax jitħammeġ bil-żibel
u l-ħmieġ u d-drenaġġ ta' id-dinja ma jissaffa. Iżomm li nnifsu preparat għal miġġa ta' Kristu. Meta mbagħad ta' bilħaq u realment iwetta il-wieda sħiħa tiegħu. Nkunu dik il-kumpanija ta' nies, il-poplu miksub tal-Alla, saċerdoti għal Alla. Ħinja qudiemu ipperfezzjonati fl-imħabba illi ma nistawx nispjegawha, ma nistawx infissruha, però hija il-tama ta' dawk kollha illi huma ta' Kristu. Fejn imbagħad ma jkunx hemm aktar tinwieħ u vistu u għali u mewt. Ma Alla jsalta nfostna u hu jkun Alla tagħna u aħna nkunu il-poplu tiegħu. Amen.